Pensjonanti f'pajjiżna mhux se jibqgħu ħalsu taxxa fuq tħul li jkollhom sad-doppju tal-pensjoni massima. Din il-miżura ġdida li ddaħlet b'avviż legali fl-aħħar jiem se tħalli mal-25 miljun euro oħra kull sena fil-bwiet ta' madwar 16,000 anzjan. Stqarrija maħruġa mill-Ministeru għall-Finanzi spjegat li minn barra kull żieda allokata lilhom, il-pensjonanti mhux se jħallsu taxxa fuq l-ewwel parti ta' tħul ieħor li jkollhom. Anzjani b'komputazzjoni singola se jkollhom l-ewwel 12,000 euro eżentati mit-taxxa, filwaqt li koppji anzjani se jkollhom l-ewwel 15,000 euro eżentati. B'hekk bil-miżura l-ġdida l-pensjonijiet issa huma prattikament kollha eżentati mit-taxxa, għajra l dawk li jkollhom tħul ieħor li mbagħad ikun suġġett għar rati normali. Dan il-benefiċċju ġdid u parti minn politika usa tal-Gvern biex dejjem itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-pensjonanti. Tant li llum aktar minn 100,000 persuna qed gawdu mill-11 żieda li kien hemm s'issa fil-benefiċċju tal-pensjoni. Madankollu anke b'dawn l-iżviluppi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ħarġet kontra u sostniet li din il-miżura ġdida turi skonta nuqqas ta' kredibilità tal-Gvern dwar il-pensjonijiet. F'reazzjoni għal dan il-Partit Laburista fakkar kif gvernijiet nazzjonalista kienu jittaxxaw bl-ogħla rata ta' 35% fuq kull tħul. Il-Partit Laburista qal li minn żied l-ammont ta' snin tal-kontribuzzjonijiet soċjali jew il-bolol u ħoloq diskriminazzjoni mal-pensjonanti li twildu qabel l-1962 żgur ma jistax jittieħed bis-serjetà. L-istqarrija temmettejt li l-pensjonanti jafu xi track record għandu l-partit illum immexxi minn Alex Borch u jafu wkoll il-garanziji li qed jagħtihom b'mod kontinwu Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela.